Għad-deputati parlamentari is-sit il-ġdid ta' fejn se jiltaqgħu m'għandux ifisser biss bidla fl-indirizz. Waqt żjara lil President tal-Kamra tad-Deputati Anġlu Farrugia għamel fil-bini 60 qabel ikun inawgurat uffiċjalment, kien spjegat kif hemm qatt ta' sistemi ġodda li se jbidlu il-mod kif jaħdem deputat. Saħansitra hemm il-ħsieb li jonqos il-ħin allokat għal kull diskors li jagħmel membru parlamentari. Bl-Speaker Farrugia jipproponi li dan jinżel minn 45 għal 20 minuta. Ikun kemm ikun il-ħin dan se jkun ikkontrollat permezz ta' sistema ta' perspex installata fuq il-mejda fejn jitpoġġew id-dokumenti mqiegħda fuq il-mejda tal-Kamra. Meta tinxtel ħadra jfisser li fadal ħin għad-diskors u meta tinxtel ħamra jkun ifisser li wieħed għandu jieqaf. L-użu tat-teknoloġija hija maħsuba biex iżżid l-effiċjenza fix-xogħol tal-Parlament. Fil-binja amministrattiva wieħed jista' jinnota televiżjoni f'kull uffiċċju. Permezz ta' dan il-membri tal-Kamra jistgħu jkunu aġġornati ta' dak li jkun qed jiġri f'partijiet oħra tal-Parlament. B'hekk ikunu jistgħu jidħlu biex jintervjenu fid-diskussjoni f'każ li jissemmew. Anġlu Farrugia qal li wara bidla fl-standing orders, il-Parlament il-ġdid issa jista' jxandar is-sessjonijiet tiegħu fuq it-televiżjoni u l-internet. B'hekk id-deputati parlamentari jridu jkunu konxi ta' kif qed jidhru wkoll minn barra xi jgħidu. Anġlu Farrugia spjega li biex il-Parlament ikun qrib tal-pubbliku, parti mid-daħla tal-Parlament se tkun iddedikata għal wirjiet artistiċi tal-pubbliku. Bl-ewwel wirja se tesebixxi x-xogħlijiet artistiċi tal-priġunieri. Mistoqsi dwar kemm il-pubbliku se jkun jista' jżur ċerti spazji fil-Parlament li saħansitra kienu maħsuba għal dan il-għan, Farrugia qal li jista' jkun hemm aċċess limitat. Iżda dan irid ikun miftiem mal-pulizija fil-ġimgħat li ġejjin. Hawn Farrugia nnota li fis-stadju ta' ppjanar ftit li xejn ingħata kont tal-aspett tas-sigurtà. Biex b'hekk bqajna nisimgħu sal-aħħar kif fit-tfassil tiegħu dan il-proġett kellu bosta nuqqasijiet.